Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għall il-Partit Nazzjonalista se jivverifika każ ta' mara Maltija li jirreġistrata fuq proprjetà tagħha f'Għawdex u skopriet li fuq l-istess indirizz tagħha hemm raġel barrani rreġistrat u nħarriġlu l-vot. F'intervista fuq Net TV, Dr. Grech qal li minkejja li din il-mara ilha tirrapporta lill-awtoritajiet, dan ir-raġel barrani għadu reġistrat fuq il-proprjetà tagħha. Għalli dan qed isir għaliex hawn sitwazzjoni fil-pajjiż fejn kollox qal li jaħdem favur il-gvern li skontu irid ikompli jħawwad biex ikompli jitħanżer u biex jakkwista l-voti tan-nies biex jibqa' fil-gvern. Il-kap tal-Oppożizzjoni staqsa x'qed iwaqqaf lill-Prim Ministru biex jippubblika l-inkjesta li saret dwar dak li sejjaħ skandlu tal-karti tal-identità u rrimarka li mhux ta' bxejn qed iżomm il-Parlament magħluq. Dr. Grech qal li l-poplu għandu bżonn politiċi li qegħdin hemm għalih mhux politiċi fuq btala l 3 xhur tas-sajf. Żied li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jagħmel pressjoni minn ġewwa u minn barra l-Parlament biex jassigura li l-poplu jkollu pajjiż sigura. Mistoqsi x'qed jistenna mill-baġit tas-sena d-dieħla, Dr. Grech qal qed jippretendi li l-Gvern ivara mudell ekonomiku ġdid u mhux jibqa' jimpika u jimport eluf ta' ħaddiema barranin li jaħdmu b'paga baxxa. Il-kap nazzjonalista qal li waqt li l-Gvern komdu fil-medjokrità, il-Partit Nazzjonalista baqa' għaddej bid-dialogu kontinwu mal-imsieħba soċjali kollha biex ikompli jaġġorna u jtejjeb il-mudell ekonomiku ta' eċċellenza li ħabbar is-sena l-oħra. Għalli biex jieħu lill-pajjiż fid-direzzjoni tal-kwalità, il-Partit Nazzjonalista għandu bżonn l-appoġġ tal-elettorat. Mistoqsi dwar ir-riżenja ta' Michael Piccinino minn Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Dr. Grech qal li minkejja li kien kellu 26 sena u kien jaf li l-kariga kellha pis, Piccinino qiegħda rwol b'mod impeccabbli. Għalli flimkien ħadmu tajjeb u poġġew lill-partit f'pożizzjoni aktar b'saħħitha. Għalli huwa konvint li Piccinino se jkompli jikkontribwixxi bħala kandidat u l-Partit Nazzjonalista se jkompli jinfetaħ għaliex jemmen fil-ħiliet ta' kulħadd. Dwar iċ-ċelebrazzjoni tal-indipendenza, Dr. Grech qal li feluq is-60 sena minn meta l-pajjiż sar nazzjon, iċ-ċelebrazzjonijiet mhux se jkunu biss ħarsa lura lejn il-kisbiet, iżda wkoll ħarsa l-qudiem biex flimkien nieħdu l-Malta l-qudiem.